Il-ħadd wara nofsinhar tela s-siparju fuq il-Karnival 2023 u fin-nadur folla kbira ta' nies bdiet tiċċelebra l-Karnival sabiex ipattu għal dak li tilfu fl-aħħar sentejn kaġun tal-pandemija. Din is-sena minħabba li s-sena l-oħra l-Karnival sar b'mod ristrett u s-sena ta' qabel ma sar xejn kawża tal-imxija, il-briju beda ġimgħa qabel fil-pjazza ewlenija tan-nadur bi programm mżewwa u mimli daqs bajda fejn ġiet iċċelebrata l-espressjoni artistika u tradizzjonijiet kulturali. Fin-nadur spikka l-ispettaklu ta' sfin mit-tfal u sfin tal-kbar. Il-banda, kant u maskeruni, karrijiet, ċajt, briju u ftit toma tal-karnival spontanju. Ma naqsitx ukoll il-kukkanja tradizzjonali kemm tfal kif ukoll għall-kbar. Fit-tmiem din il-ġimgħa ċelebrazzjonijiet fin-nadur se jkomplu bil-karnival spontanju li kull sena jkun ferm mistenni. Sa dan it-tant f'Malta wkoll ingħataw bidu ċelebrazzjonijiet tal-karnival fl-Irħula. Fil-fatt wara ġranet twal ta' ħidma ħjata preparamenti ta' kostumi u libretti, waslet il-ġurnata fejn fil-lokalità tal-Ħamrun ġiet ċelebrat il-Karnival bi spettaklu ta' sfin, mużika, maskaruni, karrijiet u diversi logħba tfal. Fost l-ispettaklu saret ukoll parata minn 5 banet differenti b'diversi marċi karnivaleski.